Il-Ministru Giulia Farrugia Portelli baqgħet tiddefendi l-fatt li d-deputati Laburisti l-erba' filgħaxija ivvutaw kontra mozzjoni mresqa mill-Partit Nazzjonalista li ma' mozzjoni kienet intiża sabiex tittaffa l-pjaga tal-lolli tal-ħajja. Il-ħamis filgħodu Net News staqsa lill-Ministru Giulia Farrugia Portelli għaliex ma taqbilx fost l-oħrajn mal-eliminazzjoni tat-taxxa fuq il-kola u dwar għajnuniet lill-importaturi u l-esportaturi, riformi li kienu parti mill-mozzjoni importanti imresqa mill-Partit Nazzjonalista fil-Parlament. Il-Partit Nazzjonalista ressa fostna l-oħrajn, per eżempju, li taxxa fuq il-kola titneħħa. Ikun hemm fond tal-importaturi, daw kontrihom inti. Jidher li ma segwejtx dak li ġara fil-Parlament u nistidnek terġa' tmur tara il-kontromozzjoni. Votajtu favur, ġifieri. Illi permezz tagħna spjegajna diversi miżuri bla preċedent li Malta kontrarjament għal dak ġara f'pajjiżi oħra għamlet biex aħna ngħinu lill-familji. Apparti minn hekk il-Ministru saħqet illi u l-Gvern jinsabu iffokati sabiex jgħaddu liġijiet oħra fost l-oħrajn dik tal-inkjesti maġisterjali, liġijiet li ser jirrestrinġu ċittadin privat milli jkollu aċċess sabiex jersaq quddiem maġistrat għal ftuħ ta' inkjesta. Intant il-voti li ttieħdu fil-Parlament komplew juru biċ-ċar id-differenza bejn iż-żewġ partiti ewlenin f'pajjiżna e kif il-Gvern tal-Labor kien moħħu biss kif ser iressaq liġijiet li jnaqsu d-dritt ta' ċittadini, filwaqt li l-Partit Nazzjonalista rid jagħti aktar saħħa li ċittadini li jinsabu inkwetati biż-żieda fil-prezzijiet xahar wara l-ieħor.